Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Wara s-suċċess tal-Open Day fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista din id-darba l-Partit Laburista qed jorganizza attività oħra l-familja kollha bl-isem ta' Niltaqgħu fil-Park, attività li se ssir fil-Park ta' San Clement f'Ħażabbar bell-10 ta' filgħodu u s-satejn ta' wara nofsinhar. One News tkellem mal-President taż-żgħażagħ Laburisti Jorvin Buġejja li qalilna kif l-attività tal-ħadd li ġej tkompli tixed l-importanza tal-kuntatt dirett man-nies kif ukoll tkun okkażjoni oħra li turi kif il-prijoritajiet ambjentali ta' dan il-Gvern qed jiġu implementati u jitgawdew mill-familji. Fl-aħħar snin sirna napprezzaw aktar il-ħin mal-familji u mal-ħbieb u allura din ser tkun attività li fil-ġnien li għadu kemm jiġi inawgurat f'park ġdid fin-naħa ta' isfel fil-Park ta' San Clement se nkunu qegħdin niltaqgħu mal-familji mal-ħbieb sabiex ngħaddu ġurnata flimkien, ġurnata fejn se ngawdu mhux biss dan l-ispazju ġdid li hija wkoll il-politika tal-Gvern inkomplu nżidu spazji ħodur u miftuħa għal familji sabiex jirrikreaw irwieħhom fiż-żoni urbani viċin fejn ngħixu aħna, imma wkoll nkunu nistgħu niltaqgħu bħala anke familja politika u ngawdu din il-ġurnata flimkien. Kull min jattendi se jkun jista' jiltaqa' mal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela kif ukoll mal-membri parlamentari u l-amministrazzjoni filwaqt li se tittella tombla bi premji kbar logħba tfal, ikel u xorb, artiġjanat Malti u ħafna aktar. Se tkun attività għall-familja kollha, żgħażagħ għal dawk il-familji bit-tfal, għall-anzjani fejn ser ikun hemm attivitajiet diversi, ser ikun hemm okkażjonijiet differenti, attivitajiet differenti li fihom se nkunu qegħdin minn attivitajiet sportivi għal niklu flimkien, ngawdu l-artiġjanat Malti u anke nixorbu xi ħaġa flimkien.